Merħba ħabib tiegħek. Grazzi dejjem. Nirringrazzjak. Taqbel ma dak illi intqal fuq l-ilma. Ara, l-ilma huwa 0 kaloriji. Mela illum u dal-kaloriji ħansabuhom ħafna Karl, illum ġejt preparat biex nagħmel speech. Tajjeb. Dan l-ilma fih 0 kaloriji. Jiġifieri dan mu ħajtellifna bl-ebda mod jgħinna jista'. Issa bħal dejjem inti ħajkollok l-eċċezzjonijiet. Tajjeb, hemmhekk Donatello u nammiraħ kif jitkellem kif iħossa. Kien jitkellem ħafna ġenerali u meta nagħmlu xi filmat fuq Facebook jew fuq television, ġenerali nistgħu nitkellmu għax dejjem ħajkollok dik l-eċċezzjoni illi għal xi raġuni oħra bniedem irid jikkontrolla jew qalulu jikkontrolla kemm jixrob. Però fil-maġġoranza ix-xorb tal-ilma huwa wieħed mill-aktar drawwiet illi jagħmlilna ġid. Għax inti għandek il-vizzju illi irdek, għandek il-drawwa illi dik id-drawwa normalment issostnik u tik aktar ġid. Mela, jiena llum Karl xtaqt illi nagħmel enfasi kbira għax jiena, inti, Romina u Mark nitkellmu fuq diversi punti. U kultant faċli illi wieħed jitħawwat jew li jitfixkel jew illi ma jifhimx eżatt jew li aħna ma nkunux ċari fl qed ngħidu. Allura llum xtaqt naqbad l-aktar punti essenzjali illi jekk imqar dak li jkun li qed jisma'na llum jisma' daw il-punti diġà ħanagħmlu pass ġgant il-qudiem. L-ewwel qabel kollox, Karl, irridu naħsbu fejn irridu illi naslu. Fil-maġġoranza tagħna u għalhekk nagħmlu dawn is-slots jixtiequ illi jitilfu x-xaħam. Hemm min jirreferi għaliha bħala jiena rrid nitlef il-weight. Però bħala weight idealment nitilfu ix-xaħam. Ħadd minna ma jrid li jitlef it-toning, ħadd minna ma jrid jitlef ix-xal. Tajjeb pereżempju. Allura aħna normalment qed nirreferu illi rridu nitilfu ix-xaħam. Mela, biex naslu sem irridu nimxu bil-reverse. Jiena x'se jwassalni biex nitlef ix-xaħam. Li ħajwassalni nitlef bix-xaħam, Karl, huwa l-aktar illi jiena nara li qed niekol inqas milli qed naħraq. Mela jekk jiena l-karozza tiegħi ħantija 40 euros, pereżempju. U sal-melliħa għandi bżonn 30 euros, mela jiena tajt daqsxejn aktar biex nasal żgur. Fil-każ tal-ġisem tagħna irdu nagħmlu l-kontra. Illi jekk jiena rrid illi naħraq ix-xaħam il-pis illi għandi, irrid nara illi tajt lill-magna tiegħi anqas fuel milli għandha bżonn. Biex dak illi kellha nieqes, aħna mhux karozza li ħanifqu f'nofs triq, jekk m'għandniex fuel, ħanduru b'mod sempliċi ta' qed nispjega għax-xaħam li għandna storjat. Il-ġisem idur għal dak li għandu żejjed. Dik it-tama. Ħalamlu hekk, ix-xaħam huwa xi ħaġa żejjed fil-bniedem? F'ċertu ammonti, iva. ċertu ammonti. Inti għandek dejjem l-essenzjal ta' mara pereżempju huwa ola minn ta' raġel, illi importanti li jkun hemm inkella jibdew problemi serji oħrajn. Ħansemmu affarijiet bażiċi, mara pereżempju se tifqilha s-cycle, mara diffiċli tinqabad ilha, eċetera, eċetera. Raġel ma jibqax kapaċi jipproduċi, jiġifieri jkunu funzjonijiet naturali illi f'każ li nkunu wisq b'xaħam baxx, esaġerata qed ngħidu ġifieri, jibdew daw il-problemi. Issa, biex aħna naslu biex niklu anqas milli naħarqu Karl, hemm diversi tattiċi li wieħed jista' juża. Aħna l-erba' normalment insemmu l-aktar waħda illi aħna l-erba' nemmnu illi tista' twassal li dak li jkun li di jagħmilha b'mod faċli. Il-famuż intermittent fasting. Fi aħna qegħdin ngħidu isma' jiena ħan ikkontrolla fix ħin niekol li kelli għandi bżonn fil-ġurnata, pereżempju. Bħal mod tal-kelma ħanibda niekol f'nofsinhar u nieqaf niekol fit-8. Qabel nofsinhar kċina magħluqa. Mela, żomm naqra. Bil kollha. Għax tajjeb li di nispjegawha kif għandna ċ-ċans li qegħdin bil-kwiet. Għax din popolari jew inkella qed tingħata ħafna popolarità. Iva. Mela, bid-differenza li sa ftit snin ilu konna nisimgħu persuni, mhux Matteo Stam, li jgħidulek kull ftit u spiss. Sewa. Kull ftit u spiss. Illum qegħdin ngħidu jew inkella qegħdin nisimgħu fosthom Mattejus ukoll illi hemm sistema oħra. Mela, persuna illi qam fis-7 ta' filgħodu. Prosit. X'jagħmel? Mela, ejja ħanamlu xedjul. Jekk ma jimpurtax. Laqqas xejn, jiddependi il-persuna x'inhu Karl, tgħidli xi ġifieri. Iktar ma persuna u obeżi, aktar hemm tendenza li jkun dak li jgħidulu insulin resistant. Illi l-insulina tiegħu ma tkunx qed taħdem fil-ġisem kif inkunu nixtiequha. Din il-problema normalment tiġi l-aktar minn ikel proċessat
illi speċjalment ikun ġej minn zokkor. Mela ħatilqu minn hemm. Jekk bniedem huwa obeżi u hemm kategoriji differenti ta' obeżi, dak il-obese 1, obese 2, saħansitra anke obese 3. Huwa l-aktar tip ta' bniedem illi ħajibbenefika minn da li jgħidulu l-intermittent fasting.